għamluna l-ar fid-dinja. Jikunem xaħat illi jqum u jgħidlu le, le, mhux ser inħallukom l-oppożizzjoni mi ser teskludi xejn. Kburin illi aħna parti mill-Partit Nazzjonalista. Ejjew nazzjonalisti! Kien hemm min qal u kemm kellu raġun. Il-Labor iġanna nistħu, in-Nazzjonalisti iġaluna nkunu kburin. Iġaluna nkunu kburin. Taħt gvern nazzjonalista tkun kburi li jint Malti, taħt gvern laburista tistħi tajt illi jint Malti. Ikbar dispeċer li għandi li ma poġġik xaw għax intik xaw għax intik xaw. Edina unek, to rock him, edina unek, to stop him. Ejjew, nazzjonalisti, ejjew, blelum fil-takom. Ejjew, bil-bnada l-takom. Ejjew, ħanidħu zgur.